għaddej ix-xogħol biex fi żmien li ġej jerġa' jibda jopera s-servizz ta' helikopter bejn Malta u Għawdex. Ħabbru dan il-Ministri Konrad Mizzi u Ġustin Karwana waqt żjara li jagħmlu l-erba' filgħodu fil-heliport f'Għawdex. Dwar dan il-proġett, il-Ministru għat-Turiżmu qal li għaddej xogħol preliminari sabiex itejjeb il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer b'servizz ta' trasport tal-ajru. Bħalissa dejn l-istudji kollha biex il-kumpanija Malta Medair tifforma sussidjarja ġdida biex dan is-servizz ikun operat. Qed nitkellmu mal-Airbus Helicopters dwar użu ta' mudell tal-Airbus għal dan is-servizz u qed niddiskutu żewġ mudelli differenti, wieħed żgħir u wieħed ferm ikbar. Qed nagħmlu wkoll studju ekonomiku flimkien mal-ekonomista Gordon Cordina u qed neżaminaw ukoll il-legal framework. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu Joe Muscat qal li l-enfasi għandha tkun ukoll fuq it-traġit dirett lejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Ħolqa oħra sabiex it-turist lejn Għawdex isibha iktar faċli illi jiġi u jmur. Illum huwa importanti illi t-turist nagħtuh transfer bejn l-ajruport u Għawdex fl-iqsar żmien possibbli fejn mhux biss qasir imma wkoll li jkun fil-ħin u jkun prezz illi jakkomoda il-bwiet tat-turisti illi qegħdin nattiraw. Il-Ministru Karwana spjegat li l-viżjoni tal-Gvern għal Għawdex hija li jkun hemm konnettività aħjar bejn iż-żewġ gżejjer sabiex jiġi massimizzat il-potenzjal tal-Gżira Awċija. Qalet li bħala Ministru għal Għawdex bdiet mill-ewwel it-taħdidiet biex dan is-servizz essenzjali jerġa' jidħol fis-seħħ wara li l-kumpanija Gozo Heliport ingħatat lura lill-Ministeru għal Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.